Il-qrati ċaħdu l-aħħar minn sensiela ta' appelli li saru mill-Aħwa De Giorgio li huma akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia biex issa jista' jibda l-ġuri. L-Aħwa Alfredu George De Giorgio appellaw minn deċiżjoni li tat l-imħallef Edwina Grima f'Ottubru li għadda, meta ċaħdet mal-mitt talba ta' qabel il-ġuri li saru mill-avukat tad-difiża William Kuxkieri. L-Aħwa De Giorgio ilhom jinżammu taħt arrest minn Diċembru tal-2017 meta ġew akkużati b'semm fil-każ biex seħħ il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-akkużati kienu ġestjonaw il-parti tax-xhieda tas-Supretendent Kit Arnaud li għamel referenza l-informazzjoni li kiseb minn fuq il-mobiles tagħhom li ġew interċettati mis-servizzi tas-sigurtà. Meta kienet jixed fil-kumpilazzjoni Arnaud irrefera l-informazzjoni mingħajr ma kien hemm mandat li awtorizza li din l-informazzjoni tista' tinkiseb. Arnaud kien identifika lil persuna fit-telefonati interċettati bħala George De Giorgio. L-oġġezzjoni tal-Aħwa tlaqet fi stadju ta' appell u l-qorti ordnat li titneħħa dik il-parti tax-xhieda ta' Arnaud mir-rekords tal-każ. L-ebda uffiċjal tal-Pulizija li se jixhed fi żmien li ġej m'għandu jagħmel referenza għal din l-informazzjoni. Il-Qorti tal-Appell Kriminali konfermat sentenza li kienet ingħatat f'kawża ċivili f'Jannar tas-sena l-oħra li fiha mara li kienet ġiet iffilmjata bla ma kienet taf waqt li kienet involuta f'attività sesswali meta kienet għadha taħt l-età ingħatat aktar minn 32,000 euro f'danni. Is-sentenza li nqatet 14-il sena wara li kien seħħ il-każ traumatiku kienet ġiet appellata minn tnejn mill-konvenuti. Dak iż-żmien il-mara kienet f'relazzjoni ma' wieħed mill-5 irġiel li fetħet kawża ċivili kontrihom biex tfittixhom għad-danni għat-trauma psikoloġika li kkawżawla. Hija kienet ġiet iffilmjata waqt li kienet ikollha x'taqsam ma' dak li dak iż-żmien kien innamrat tagħha. Il-filmat kompromettenti imbagħad ġie kkupjat għal fuq DVDs li tpoġġew fiċ-ċirkulazzjoni f'ħanut ta' DVDs. Għal mara deru l-avukati Veronique Dalli u Andrew Saliba.